L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi l-MDA innotat l-isforzi kollha tal-Gvern, partikolarment tal-Prim Ministru Robert Abela u tal-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fil-ġlieda kontra il-kriminalità finanzjarja. Fi-stqarrija l-MDA assigurat li l-Gvern li se tibqa' tappoġġjah f'kull miżura li jieħu biex jgħin l-ekonomija Maltija tkompli mixja l quddiem, filwaqt li qalet li tittama li pajjiżna ma jitpoġġiex fil-lista l-griża tat-Task Force ta' Azzjoni Finanzjarja l-FATF. Dan qallitu fl-isfond li pajjiżna rċieva kummenti sbieħ ħafna mill-Manival dwar l-azzjonijiet li qed jieħu kontra l-ħasil ta' flus u l-finanzjar tat-terrorizmu. Fil-fatt, il-Kumitat Esperti kontra l-ħasil ta' flus fih dan il-Kunsill tal-Ewropa magħruf bħala il-Manival qal li Malta għamlet progress sinifikanti fil-ġlieda kontra l-ħasil ta' flus u l-finanzjament tat-terrorizmu. F'rapport li ġie ppubblikat minn sensiela ta' rapporti oħra tal-Manival jingħad li b'mod ġenerali Malta laħqet il-kriterji stabbiliti mill-istituzzjoni tal-Kunsill tal-Ewropa wara qatt ta' riformi mbuttati wkoll fl-aħħar xhur taħt l-amministrazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela. Il-Manival qal ukoll li r-rating ta' Malta fir-rigward tal-ġlieda kontra l-ħasil ta' flus mhux wieħed li ma jżommx jew ma jżommx ma' parti mill-kriterji stabbiliti li jagħmlu pajjiż serju fis-settur finanzjarju. Fost l-oħrajn dan ir-rapport ħareġ jinnota kif l-awtoritajiet Maltin irregolaw is-settur tal-proprjetà u l-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji l-MFSA tikkopera bi sħiħ mar-Reġistru Malti tal-Kumpaniji biex tassigura li kumpaniji li jaħdmu bil-liċenzja ikollhom l-awtorizzazzjoni neċessarja. Ir-rapport semma wkoll il-ħidma tal-FIU fil-ġlieda kontra l-kriminalità finanzjarja u ġie nnotat ukoll titjib fl-ispeditezza tar-rapporti li jidħlu fuq transazzjonijiet suspettużi. Intant, l-MDA appellat lil partit involuti u lil Maltin ġenwini biex ikunu pon wieħed u jikkoperaw mal-Gvern.